F'pajjiżna nħolqot klassi soċjali ġdida, dik li qed tiġi msejħa l-stretch class, il-klassi ta' individwi li ma jkwalifikawx għal diversi benefiċċji soċjali minħabba dħul tagħhom, iżda li xorta waħda qed ibatu minħabba l-kundizzjonijiet attwali. Din hija l-analiżi li saret minn Caritas Malta kif preżentat dokumenti li jiġbor fih numru ta' proposti għal budget. Bil-Caritas titfa' dawl fuq il-fatt li ħafna nies u familji qed jispiċċaw jaqgħu f'din il-klassi soċjali ġdida illi mhix tiflaħ iġġebbed sal-aħħar tax-xahar. Il-Caritas irrimarkat dwar il-bżonn ta' bidla fis-sistema ekonomika ta' pajjiżna minn dik iddominata minn ir-reba għal waħda li tassew tpoġġi fiċ-ċentru lill-bniedem u l-ġid komuni. Caritas Malta tinsisti fuq il-ħtieġa ta' mudell ekonomiku li jkun soċjali u li jagħti priorità lil tliet aspetti prinċipali: it-tnaqqis tad-distak bejn il-fqir u s-sinjur, li jkollna ambjent soċjali li jippromuovi t-tisħiħ tal-familja u l-komunità, l-ambjent naturali u s-saħħa fiżika u mentali, u mudell bbażat fuq il-governanza qlija illi tippromuovi kontabilità, ekwità, effiċjenza u sostenibilità. Din l-organizzazzjoni titkellem fost l-oħrajn dwar l-importanza li tiġi miġġielda l-kultura illi sejħitilha tal-free for all u li l-awtoritajiet tal-gvern fosthom l-era ikollhom aktar snien. Apparti minn hekk Caritas qed tgħid illi l-pajjiż jeħtieġ jattira industri li joffru pagi aħjar u mhux nibqgħu nibbażaw fuq il-cheap labor.